Ma nafx jekk tawkomx il-karta li fiha mit-talba tal-bidu u t-talba tal-aħħar biex nagħtu bidu għal dawn l-eżerċizzi b'talba fil-bidu u b'talba fl-aħħar. Bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Inqumu bil-wieqfa. Ngħidu l-Missierna fl-imkien. Missierna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu frat. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrina d-nobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Ngħidu t-talba tal-bidu. Ngħidu fl-imkien. Għati widen mulej Alla nitolbuk bidmuħ fajnejna, ners u lejk f'da żmien imqaddes tar-randan sobjena u niedma. Int li tifli il-qalb tal-bniedem, taf kemm hi ħallieta dajfa, lejk induru biex naqilaw grazzja u maħfra taħtijietna. Din ibna ħafna jisobjina minn kull ħażen li għamilna. Ommu lej ħanin f'ġiħismek qader aħfer lil min naqsek. Ejna nraznu l-ġisem dawn l-intakkist u ċaħda sabiex ruħna u koll tissaffa minn kull teba tal-imoddi. Trinità qaddisa mbirka Alla wieħed tina l-grazzja li b'mejjer sħaħ u tajba niġbru frott kotran tal-ħajja. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marja mill-Knisja itlob għalina bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Hija grazzja kbira ta' Alla li titkellem dwar Alla. Imija grazzja wisq aktar kbira li tħossok fil-preżenza ta' Alla. Fil-preżenza ta' Alla bħal ħuta illi qiegħda fil-baħar u għax qiegħda fil-baħar tgħix. Jekk toħroġha mill-baħar din il-ħuta tmut. U allura hija grazzja wisq ħafna akbar illi aħna nħossuna fil-preżenza ta' Alla. Ninsabu fil-parroċċa tad-Duluri ġewwa San Pawl il-Baħar u dan qed ngħidu mhux għalikom li intom qegħdin hawn, imma l dawk li permezz ta' Radio Marija qegħdin jisimgħu dawn l-eżerċizzi u barra li nsellem lilkom nixtieq insellem lil ħafna anzjani li jinsabu fid-djar tal-anzjani u anke anzjani li jinsabu fid-dar imdawrin mal-familjari tagħhom. Nixtieq insellem anke ħafna u ħafna immigranti li jsegwu Radio Marija u allura qiegħed jasal għandhom anke din il-kelma ta' faraġġ li Alla l-imbierek se jinqeda bija biex inwassal lilkom u biex jagħtiha anke lili. Ninsabu f'din il-Knisja taħt il-patroċinju ta' Omna Marija Santissima u għal daqstant nixtieq li din l-esperjenza tal-preżenza t'Alla tkun anke fikom, timbena bil-mod il-mod anke fikom permezz ta' dawn il-waqtiet ta' grazzja, permezz ta' dawn l-eżerċizzi spiritwali li jagħmluhom kulħadd. Daw kollha li jemnu f'Alla u jemnu fil-preżenza t'Alla jagħmluhom kulħadd ftit ġimgħat ilu għadu kemm temm anke l-eżerċizzi tar-randan il-qdusija tiegħu il-Papa. Nixtieq li tkun esperjenza ta' mħabba kbira illi Alla għandu għalina. Alla jħobbna dejjem, imma ħafna drabi maħniex konxi ta' din l-imħabba li Alla jħobbna. U Alla jħobbna minkejja kollox.
Alla ma jitfantas u ma jitnaffarx bil-miżerja tagħna u bid-djufija tagħna, anke quddiem id-dnub, quddiem iċ-ċaħda tagħna, quddiem l-adulterji tagħna, quddiem ir-ribelljoni tagħna. Alla ma jieħux għalih u jkompli jħobbna. U nixtieq li din l-imħabba Alla tkun esperjenza ta' dawn il-laqat tal-eżerċizzi tar-Randan. Nixtieq li dawn l-eżerċizzi jkunu wkoll biex nirrealizzaw kemm Alla lilna mhux lilna l-patrijiet, imma lilna li nemmnu fih, li nemmnu fil-preżenza tiegħu. Alla lilna joħodna bis-serjetà. U għadu joħodna bis-serjetà. Joħodna bis-serjetà għax jaf x'qomna għalih, kemm swejna għalih. Anke meta jarana fid-djufija umana tagħna, imħawdin fid-dnub tagħna, Alla ma ngħidx jisobih, imma Alla jitnikket. Jitnikket meta jara x-xbija tiegħu imċabsa fit-tajn. Però Ġesu għadu joħodna bis-serjetà lilna, anke meta ngħidulu kelma u nagħmlu oħra. Anke meta nweduh u mmorru lura minn kelmtna. Ġesu għadu joħodna bis-serjetà u ma jitfixkilx assolutament quddiem id-djufija tagħna. U dawn il-ħsibijiet irresquna iktar qrib ta' dik il-persuna li lilna tħobbna kif aħna. Mhux b'kundizzjonijiet, mhux biftejjim qabel, imma bli aħna, b'kif aħna. U b'kif aħna mhux kif konna l-bieraħ, imma kif aħna llum. Illum li anke lilek u lili irid ikellimna b'lingwaġġ differenti milli kellimna l-bieraħ, milli kellimna l-ġimgħa li għaddiet. Għax Ġesu mhux bħalna, aħna maħniex oriġinali. Imma Ġesu huwa dejjem oriġinali fil-mod kif jippermetti illi aħna ngħixu ċ-ċirkustanza tal-ħajja tagħna, fil-mod kif aħna nidħlu fil-miżerja tagħna, fid-djufija tagħna, fid-dnub tagħna, u minn hemm jaqlana bil-mod il-mod, b'imħabba kbira, b'delikatezza kbira. Nixtieq li din tkun esperjenza ta' mħabba kbira li Alla għad għandu għalik u għalija. Il-Knisja tgħinna ħafna biex din il-preżenza ta' Alla tgħinna biex nagħmluha f'diversi ċirkustanzi u b'ħafna modi fil-ħajja tagħna. Il-Knisja tipprovdilna l-kelma t'Alla, tispjegalna l-kelma t'Alla biex turina li Alla mhux iwissina biss, imma anke jurina li għadu ma qatax qalbu minna. U allura l-kelma t'Alla tisħaq ħafna illi Alla għadu jħobbna, illi Alla għadu miegħi minkejja dak kollu li jiena għaddej minnu, id-gerfix u t-taħwit li jiena għaddej minnu. Alla għadu miegħi. U dan il-Knisja tgħinni u tagħtihuli permezz tal-kelma t'Alla. Il-Knisja wkoll issostnini ħallina permezz tas-sagramenti inħossa din il-preżenza t'Alla. Is-sagramenti tal-qrar, aħna is-saċerdoti ta' ċerta età kemm rajna mitimbin nies illi taħseb li huma tough guys, illi taħseb illi ma tistax tkellimhom dawn għax jikluk. Kemm kellna esperjenzi sbieħ ta' rekonċiljazzjoni, ta' maħfra. Persuni li jersqu għal qrar wara li jkunu erru għal bniedma u sobina jinfexxu jikbu f'riġlejn is-saċerdot.
il-Knisja tixtieq u għalhekk tinkoraġġina biex nersqu għas-sagramenti tal-qrar u tat-tqarbin biex aħna nħossuha din il-preżenza tagħha. Il-Knisja wkoll tipproponilna festi li permezz tagħhom trid tgħidilna Alla qiegħed fostkom, iċċelebraw, ifirħu, tkunux imdejqin, tkunux mitluqin. U allura din il-preżenza tagħha trid tidher anke f'dawn il-momenti ta' ċelebrazzjoni, dawn il-momenti ċelebrattivi. Speċjalment fuq żewġ festi li l-Knisja tqishom bħala il-pedament tal-fidi tagħna nisranija, qed nirreferi għal festa tal-inkarnazzjoni, tal-miliet, u għal festa tal-qawmien ta' ħajja ġdida. Lejt imqaddes. Dawn iż-żewġ festi l-Knisja tixtieqna li nippreparaw ruħna tajjeb għalihom. U allura tipprovdilna qabel il-miliet żmien ta' preparazzjoni, żmien ta' tħejjija, ngħidulu l-avvent. Hekk tagħmel ukoll għal żmien il-qawmien ta' Ġesu Kristu. Għax tixtieq li ma jkunx biss il-qawmien ta' Kristu, imma jkun anke l-qawmien tiegħi biex jiena nagħti entużjażmu ġdid il ħajti. Biex jiena nagħmel check-up ħalli nara x'inhuma l-prijoritajiet fil-ħajja tiegħi. Dawk il-prijoritajiet li ħafna drabi nagħtihom u ninduna li qed naħraq il-ħin tiegħi, qed naħraq ħajti. Dawk il-prioritajiet li ħafna drabi mbagħad jiddispeċini wara li nkun fattarta ta' kemm ħlejt żmien. U disgrazzjatament xi wħud meta jkun tard wisq jindunaw li ħarqu ħajjithom. Il-Knisja għalhekk tippreparana għal dawn iż-żewġ pilastri tal-festi, il-festa tal-miliet bl-avvent u l-festa tal-għid bir-Randan imqaddes. Għaliex kemm fl-inkarnazzjoni kif ukoll fil-qawmien, il-Knisja tixtieq li nidħlu aħna f'din il-ġraja ta' mħabba. Il-ġraja ta' mħabba li jisimha Ġesu li ġie fostna, Ġesu li libes iż-żarbun tiegħi, Ġesu li ċċappas bid-dnub tiegħi biex jien niċċappas bid-divinità tiegħu. Biex jien niċċappas bit-tjubija tiegħu, bil-qdusija tiegħu, bil-modrija tiegħu. U l-istess ħaġa tixtieq li jiena nidħol fil-qawmien ta' Ġesu Kristu mhux tant biex inxejjer il-palm u nuri l-ferħ li forsi ħafna drabi jkun ferħ estern biss. Imma biex jien anke fil-qalb tiegħi inħoss li jien ukoll għandi ċans inqum għal ħajja ġdida, b'entużjażmu ġdid, b'ferħ ġdid, b'valuri ġodda. U l-Knisja tipprovdili propju dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Żmien li permezz tiegħu kif imur isejjaħlu il-Papa Giovanni Paolo II li ftit ġimgħat oħrajn jekk il-bambin irid narawh beatu, il-beatu Papa Giovanni Paolo II imur sejjaħ il-Randan imqaddes bħala l-istaġun ta' qawmien ġdid. Kemm sabiħa. Bħal meta tajt ir-rebbija tagħti ħajja ġdida lill-luċuħ tar-raba. Ir-Randan jagħti wiċċ ġdid lil dawk li jemnu fil-veri valuri. Huwa l-istaġun ta' qawmien ġdid anke għan-nisrani. L-entużjażmu u l-prioritajiet li l-Knisja tixtieq u tħajjarna biex niġru warahom huwa proprju f'dan iż-żmien ta' grazzja. Jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom, kemm il-darba tennija il-Knisja fil-kelma ta' Alla matul iż-żmien tar-Randan. Jekk illum tisma' leħnu twebbis qalbek. Għax anke lilek irid itik opportunità ġdida. Irid jurik li hu jħobbok. Irid jurik li għadu jieħdok bis-serjetà. Irid jurik li inti qed titlef ħafna ħin u ħafna żmien wara valuri illi jiż-żmien dawn il-valuri naqqarhomlok kollha. U tiġi bidek fidek. Hemm valuri li ma jispiċċawx.
u hemm valuri oħrajn li wasluna l-ħajja ta' dejjem. U dan huwa l-kliem li għallinna l-Knisja u li għalunna Ġesu Kristu li qed wassalunna l-Knisja bil-mod il-mod. Skont il-qies tagħna. Il-Knisja qatt ma tisforza iktar milli niflaħ jien, iktar milli tiflaħ int. Turik bil-mod il-mod, kemm Alla jħobbok, kemm Alla huwa miegħek, kemm Alla qiegħed ikelmek, kultant kemm Alla qiegħed iwissik. U dan b'risq tiegħek għax iħobbok, għax iridlek il-ġid. Anke dan iż-żmien tar-Randan, il-Papa Benedittu 16 imurru sejjaħlu il-pellegrinaġġ interjuri. Huwa vjaġġ li mhux jibda minni u jitlaq il-barra, imma jibda minn barra u jidħol ġa fija. Huwa pellegrinaġġ interjuri li saqsini int min int. X'taf fuqek? Għal xiex qed tgħix? Lejn xiex inti mxenna? Fejn sejjer? U dawn huma domandi illi bosta drabi aħna naħarbu minnhom. Għax dawn isamruna mar-realtà tagħna. Dawn huma domandi illi ħafna drabi naħarbuhom biex aħna noqogħdu bi kwietna. Allura għandi fiex neda. Allura għandi ħafna delizzi. Allura nara kif noqtol il-ħin. Allura nara kif jiena nitbiet minn din ir-realtà. Jien. Min jien? U l-Knisja tambar kontinwament. Inti jiben Alla. Inti werriet tas-saltna tas-sema. Inti ma għandekx għax taqta' qalbek. Għax Alla tiegħek iħobbok kif int. Alla ma jerfax fil-komma tiegħu dak li inti għamilt. Imma jiena naħrab. Għax ix-xitan wara li daħħalna fid-dnub iġalna nistħu u iġalna nibżaw. Tistħi minnek innifsek u tibża li jiġrilek xi ħaġa. U allura bir-raġun kollu l-Papa Benedittu 16 imur isejjaħ ir-Randan bħala il-vjaġġ interjuri li jidħol ġewwa biex jiena meta noħroġ il-barra immur infittex persuna. Persuna li għandha isem u dan l-isem huwa Ġesu Kristu. Ir-Randan irid iwassalni għal dan it-tip ta' qawmin ġdid li jiena niltaqa' mal-persuna ta' Ġesu Kristu. Din hija l-esperjenza. Din hija x-xewqa li jurejtkom anke fl-ewwel sentenza tiegħi kemm nixtieq li dan l-eżerċizzi ikunu esperjenza ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħi u nixtieq li tkun anke fil-ħajja tagħkom. Esperjenza ta' kemm Alla lilek iħobbok. Ta' kemm Alla lilek għadu jieħdok bis-serjetà. Ta' kemm Alla ma jitnaffarx minħabba d-nubiet tiegħek. Għandna dawn l-eżerċizzi tar-Randan tas-sena 2011. Jiena huwa l-istil tiegħi li nħobb ngħid kif se nqassamhom dawn il-laqat tal-preżenza tal-Alla bejnietna. U se nqassamhom b'dan il-mod. Se nirrakkonta storja mill-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 4, vers 5. Storja ta' waħda mara li sofriet ħafna, li kienet imxenqa ħafna għall-imħabba, li marret ma' 5 irġiel li wedu mħabba u li wara li ħadu li kellhom jieħdu telquha. U ir-raġel li kien qiegħda tgħix miegħu ma kienx ir-raġel tagħha. Is-Samaritana.
Il-ġrajja tas-Samaritana sa takkompanjana matul dawn il-ġrajiet kollha. Għaliex? Għax fis-Samaritana hemm il-preżenza tiegħi u l-preżenza tiegħek. Aħna wkoll imxen ħafna li konna min iħobbna, nixtiequ ħafna li konna min jistmana, min itina l-importanza tagħna. Dawn huma kollha sinonimi mal-imħabba, nixtiequ u niġru u nitkarbu u nittalbu biex iħobbuna, biex jikkalkulawna. Aħna wkoll bħas-Samaritana. Forsi ma morniex ma' 5 irġiel, imma kienna ħafna ċirkustanzi li aħna ġrejna warajhom biex nisdaw niksbu din l-imħabba, dan il-bżonn kbir li nħossu ġo fina u li qatt ma ġie sodisfatt. Għaliex ħadd l-episodju tas-Samaritana? Għax is-Samaritana sabet persuna li ħabba fil-persuna ta' Ġesu Kristu. U l-ewwel laqgħa tagħha li jkellha ma' din il-persuna li verament ħabbita kienet ħdem bir tal-ilma. Il-bir ta' Ġakob. Aħsbu ftit. Anka l-ewwel laqgħa tiegħi ma' Ġesu Kristu, l-ewwel laqgħa tiegħek ma' Ġesu Kristu kienet ħdem bir tal-ilma. Il-bir tal-Mamudija. Dak l-ilma li tagħna ħajja ġdida, entużjażmu ġdid, kif sejri naraw anke f'din il-ġrajja, storja sempliċi, però storja li għandha tifsira kbira anke fil-ħajja nisranija tagħna. Kif bidlilha l-ħajja tagħha din minn mara prostituta għal apostlu. Meta Ġesu Kristu tal il-maħaj lil din il-mara, telqed tiġri fir-raħal, raħal vojt, mara tħabbat in-nies u tgħidilhom iltqajt mal-Messija, għalli kollox fuq ħajti, danu li jista' jagħtina ħajja ġdida. U r-raħal kollu ta' sikar mar ħdejn il-bir ta' Ġakob, minn prostituta issir apostlu. U mhux ferħet biss, mhux biss daqet mill-entużjażmu li jagħti biss Ġesu Kristu li bentalla, imma dewqet ukoll lir-raħal ta' sikar kollu. Duqu u taraw kemm hu tajjeb. Għalhekk għażilt l-istorja ta' Samaritana ta' San Ġwan kapitlu 4 vers 5 u l-kumplament. Hija storja twila, jiena kuljum se naqra silta ċkejkna li jien imbagħad jiena nista' nimplementa bil-mod il-mod ma' xi ħaġa oħra li jiena se ndaħħal f'dawn il-laqat tiegħi magħkom. Imbagħad ħadd 5 żwiġijiet fl-Iskrittura mqazza. Biex f'dawn il-5 żwiġijiet naraw ftit Alla kif jaħdem. Alla ma jaħdimx bl-istess mod fi żwieġ tiegħek u fi żwieġ ta' dik ta' ma' ġembek u fi żwieġ ta' dak ta' warajk, imma Alla jaħdem b'mod differenti. U l-ewwel żwieġ se jkun fuq Adam u Eva għaliex? Għax dak huwa l-iktar żwieġ ideali li tagħna Alla. Hemmhekk għandna l-pattern ta' kif għandu jkun iż-żwieġ li ħareġ minn idejn Alla. Wara li ħalaq ix-xemx, il-qamar, l-art, il-baħar, il-ħxejjex, l-annimali, ħalaq anke l-bniedem. U meta ra lil dan il-miskin Adam qal mhux ħaġa sewwa li jkun waħdu. U taħ kumpanja. Issa jekk din il-kumpanja tefatux il-baħar, jew inkella tellatu mill-baħar li kien fih, dik problema tagħkom.
Imma żwieġ ideali ta' kif ħalqu Alla narawh imgeżwer fil-ħajja ta' Adam u Eva. Imbagħad għandi l-ġrajja ta' Abraham u Sara li jekk il-bambin irid ngħidu għada ta' dak iż-żwieġ li hu verament b'saħħtu. B'saħħtu għaliex mill-ewwel ġurnata li jiżżewġu bdew jaħdmu flimkien Abraham u Sara, sofrew flimkien għax ma kellhomx tfal, u mbagħad ġie wara it-tifel Iżak. Ma kkuntraljawx il-xulxin, imma l-gosti ta' Abraham kienu l-gosti ta' Sara u l-gosti ta' Sara kienu l-gosti ta' Abraham. Ma kienux jaqblu flimkien, però għaliex saru ġisem wieħed, ix-xewqat tiegħi huma x-xewqat tiegħek u dak li tixtieq inti nixtiequ jien ukoll. Biex jien nara lilek ferħana u inti tara lili ferħana. Huwa żwieġ ta' Abraham u ta' Sara. Però mhux kollox wartu żgħar. Għandna żwieġ ta' Iżak u Rebekka. Żewġ karattri kompletament differenti. Iżak, ir-raġel infisset, ommu kienet ittieħ kollox, kien l-uniku tifel, baqa' marbut ma' d-dublet ommu u bħal dawn iltaqgħu hekk għax il-mami qalet, għax il-mami taħseb, għax il-mami tatni, għax ġibtu mingħand il-mami. Għandna lill-Iżak u lir-Rebekka. Mara illi bil-karattru sod tagħha b'imħabba kbira lejn żewġha żammet fuq saqajh dan iż-żwieġ li ma kienx kompatibbli. Li kieku kellna narawh illum żgur kienu jdaħħlu xi avukati jew tnejn biex jaraw kif se jsolvu l-problema ta' bejniethom. Imbagħad ħanaqsam magħkom ftit riflessjonijiet fuq iż-żwieġ ta' Ġakob u Rakele. Żwieġ mimli tensjonijiet, żwieġ mimli ġlied, żwieġ li l-fehmiet tomma u ta' missiera kienu se jħarbtu ir-relazzjoni ta' bejniethom, Ġakob u Rakel. Imma dak iż-żwieġ żamm sod. Għax kien hemm valuri li xorbuhom min-naħa tal-familja. Imbagħad fl-aħħar għandi il-koppja David u Betsabea. Is-Sultan David li kien miżżewweġ lil Abigail u waqt li kien qiegħed miżżewweġ ma' Abigail ikkommetta adulterju ma' Betsabea u baqa' jgħix dan l-adulterju sakemm fl-aħħar fetaħ għajnejh, induna l-iżbalja, talab maħfra kbira lil Alla għandna s-Salm 50 ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Għandna lis-Sultan David li verament sobieħ iddispjaċih. Imma meta mietet il-mara tiegħu Abigail ma rifittex lil Betsabea u żżewweġ lilha. Żwieġ li nista' ngħidu li twilet mill-adulterju, li beda mill-adulterju ħanajtek. U minn dan iż-żwieġ kif nafu ħareġ is-Sultan Salamun. L-iktar bniedem għaref, l-iktar bniedem intelligenti, l-iktar bniedem li jaraf imexxi l-poplu Alla lejn l-artijiet imwiegħda. Għax Alla anke mill-ħmieġ tagħna jaf joħroġ mhux ix-xewk imma l-fjuri. Alla anke mid-dnub tagħna kapaċi joħloq qawmin ġdid. Alla minbirek, Alla li warajh aħna mixin anke minn żwieġ infarrak jista' jagħmel żwieġ ġdid. U għalhekk il-kelma tal-Alla tgħidilna li dak li għaqad Alla ma jifirdux il-bniedem.
Għax il-bniedem jaħseb illi aħna żwieġ tagħna ora pro nobis, spiċċa żwieġ tagħna mkisser. Imma il-femit tiegħu mhumiex il-femit tagħna. Il-pjanijiet tiegħu mhumiex il-pjanijiet tagħna. Il-kalendarju tiegħu, it-temp tiegħu, iċ-ċirkustanzi tiegħu mhumiex tagħna. Aħna naħdmu bil-kalkoli u bil-raġunamenti. Alla jaħdem bl-imħabba biss. Bl-imħabba biss jaħdem Alla. U meta jara li jiena hopeless case li l-ħajja tiegħi marret il-baħar, u mbagħad itini jdejh u jgħid li joħroġ mill-baħar. Ma tarax li mhux ħanħallik tifga, tmut, titkisser, inti ġbieħa tiegħi, intom ġbieħa tiegħi. U dawn il-koppji miż-żewġin jgħinuna biex inħarsu ftit, mhux nipparagunaw, imma nħarsu ftit lejn iż-żwieġ tagħna. Ħalli naraw iż-żwieġ tagħna mhux biex inxebħuh, inqabbluh jew nagħmlu bħalhom. Imma ngħidu mena anke żwieġ tiegħi. Hemm tama illi Alla jista' jagħmlu mill-ġdid. U dan huwa r-randan. Dan huwa l-istaġun ta' qawm minn ġdid. Din hija l-istedina li tagħmlilna l-Knisja permezz dawn l-eżerċizzi li huma barka Alla. Ħalli jiena ma naqta' qatt tiesi, ma nħalli qatt li x-xitan iġarrabni bil-qtieħ ta' qalb billi jiena naqta' jiesi miċ-ċirkustanza u mill-istorja tiegħi li jiena għaddej minnha. Jiena nixtieq nibda billi naqralkom silta, nixtieqkom tqumu daqsxejn bil-wifqa, m'hemmx għalfejn titmattru. Ħalli naqraw Vanġelu, is-silta tal-Vanġelu ta' San Ġwan, silta ċkejkna ħafna, illi iddaħħalna fl-istorja ta' din il-mara mġarba tas-Sammaritana. Inmulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Samarja jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien l-ħabta tas-sitt siegħa u Ġesu għajjin kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Ġesu qalilha għatini nixrob. Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru xi jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu kif inti ludi u titlob li Sammaritana biex natik tixrob? Qaltlu hekk għaliex il-lut ma kinux jitħaltu mas-Sammaritani. U jiena sa nwaqqaf l-istorja hawnhekk. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Noqogħdu bil-qeda. Hija storja sempliċi, kif diġà għadtilkom, hija storja li min-naħa turi d-djufija ta' natura umana fil-persuna ta' Sammaritana, però min-naħa l-oħra turi l-attenzjoni kbira li Alla għandu b'imħabba kbira lejn min iħossu dgħajef. Alla ma jaqta' qatt qalbu mid-djufija tal-bniedem. Ix-xena ta' din il-ġrajja hija mpinġija b'dan il-mod. Għandna l-Palestina, in-naħa t'isfel il-Ġudea, in-naħa tan-nofs is-Samarija u n-naħa ta' fuq il-Galilija biex niftehmu. Il-Ġudea n-naħa t'isfel hemm Ġeriko, Ġerusalem, Betlem, Betania.
Is-Samarija hemm ftit irħula, 3 jew 4 fejn joqogħdu n-nies. Fosthom ir-raħal ewlieni tas-Samarija, Sikar. U fuq hemm il-Galilija fejn hemm Betlem, Kana. Ġesu telaq mill-Ġudea minn isfel u s-soltu l-Lut peress li kienu jibżaw ħafna mill-feroċja u l-vjolenza tas-Samaritani, il-Lut qatt ma kienu jgħaddu mis-Samarija biex imorru l-Galilija. Imma kienu jieħdu triq ħafna iktar fit-tul, jgħaddu maċtaj ta' Ġordan kollha kemm hi, jaqbżu Samarija, imbagħad jidħlu l-Galilija. Ġesu le. Ġesu kien jaf li fis-Samarija hemm ikel li qed jistennih. Hemm ilma illi għandu bżonn li jinbidel fil-maħaj. Meta telaq mill-Ġudea Ġesu għamel it-triq lejn is-Samarija u kienu l-apostli stess li fetħulu għajnejh, ma l oqgħod attent. Naf x'jiena nagħmel. Mexa vjaġġ twil. Imxew vjaġġ twil mal-apostli. Hekk kif wasal f'Sikar, ir-raħal ewlieni ta' Samarija, Ġesu sfinit poġġa bil-qiegħda fuq l-ewwel għadba tal-bir ta' Ġakob, jistenna bil-ħnina li forsi jiġi xi ħadd u jrejqu bi ftit ilma. L-apostli bagħthom jixtru xi ħaġa. Mela x-xena hi Ġesu bil-qiegħda ħdejn il-bir ta' Ġakob. Ir-raħal vojt. Fid-deskrizzjoni tiegħu San Ġwanni mur jgħidilna li kienet is-sitt siegħa għal ħabta tas-siegħa is-sagħtejn it-tlieta ta' wara nofsinhar. Xemx tiżreġ ġewwa Samarija. Ir-raħal kollu vojt għaliex in-nies kollha qegħdin ġewwa. Min kiel qed jistrieħ u min kien għadu ma kienx qiegħed jiekol. Ma kienx ħin li toqgħod tiġġerra barra f'dawk il-ħinijiet. Ġesu kien qiegħed bil-qiegħda u jara mara ġejja. Mara illi ħarġet f'dawk il-ħinijiet għaliex wara Ġesu induna għaliex. Kienet mara fil-sin in-nies. Kienet mara prostituta. U kull darba li kienet toħroġ mill-bib il-barra kienu jgħajruha, jħaġġruha, jgħidula minn kollox. Biex tmur iġġib ftit ilma għal-ħajja, kienet tinqeda b'dawn il-ħinijiet mhux opportuni. Ħinijiet fejn in-nies ikunu magħluqin fid-dar. Biex toħroġ b'ġirja, iġġib l-ilma u tidħol dritt id-dar. U Ġesu jara ġejja. U x-xena tiftaħ li Ġesu mara għatini nixrob. Mill-ewwel indunat anke mill-libsa tiegħu li hu kien għadu ġej mill-Ġudea. Kien ludi. Int ludi. Tiġi titlob li Sammaritana u jibda id-dialogu bejniethom. Dialogu illi wassal lil din il-mara biex tinduna kemm ħliet żmien bil-ħajja tagħha. Ġesu qalilha mur għajjat lil żewġek. M'għandix żewġi mallem. Sewa qed tgħid li m'għandikx żewġek. Inti kellek 5. U dak li għandek miegħek aħna llum ngħidu poġġuta. Biex ngħiduha bil-politi jgħidula sitting. Biex ta' parsi nattenwawha ftit. U dak li għandek illum mhuwiex tiegħek. Hemmhekk indunat
li dan il-ludi rala l-ħajja tagħha. Dan il-ludi urija kemm ħalliet nies li jitqu biha. 5 irġiel illi jinqdew biha u ħallewha għar milli kienu magħha. ħallewla delużjoni kbira mill-imħabba. ħallewla void kbir. Però l-bniedem kif qatt ma jitgħallem. Wara 5 esperjenzi qarsa fejn dawn l-irġiel għasruha bħall-lumija u rmewha. Terġa' tmur mas-sitt raġel u toqgħod miegħu. Wanqas dan li għandek mu tiegħek. U hemmhekk bħal San Pawl ta' Tarsu jaqgħula l-qxur minn għajnejha. Hawnhekk is-Samaritana tiltaqa' ma' Ġesu ta' Nażaret, mal-Messija, ma' dak li weda u ta' ilma ħaj. Tant feċċitu, tant xtaqitu u tant ġrit warah dan l-ilma ħaj. Għaliex marret issib u tfittex u tgħix ma' dawn l-irġiel għax kienet bilaċċa l-imħabba. Xtaqet li kollha issieħeb magħha. Xtaqet li ma tkunx taqdef weħida fil-ħajja. Xtaqet l-imħabba. Ġriet wara l-imħabba. U għamlet esperjenzi qarsa minħabba l-imħabba. U Ġesu għalila jien nagħti kilma li kull min jixrob minnu ma jerġax jaqbdu għaġġ. U dan huwa il-qofol ta' din il-laqgħa tas-Samaritana ma' Ġesu. Min hu l-protagonista fl-istorja tas-Samaritana? Ġesu. Ġesu li huwa l-għajn li jtina l-ilma li kull min jixrob minnu ma jerġax jaqbdu għaġġ. Għattilkom li fost ir-raġunijiet li għaliex għażilt is-Samaritana propju għaliex fija jiena nara dan is-simbolizmu tal-ilma tal-Magħmudija. F'dan l-ilma tal-Magħmudija fejn aħna ltqajna l-ewwel darba ma' Ġesu Kristu kif din il-midimba, kif din il-prostituta iltaqat l-ewwel darba ma' Ġesu Kristu ħdejn il-bir tal-ilma, ħdejn il-bir ta' Ġakob. U minn hemmhekk il-lingwaġġ tagħha sar differenti. Jekk il-lingwaġġ tiegħi u tiegħek huwa differenti minn dawk li mhumiex insara. Huwa differenti għaliex aħna xrobna l-ilma tal-ħajja u ħadd ieħor ma xorbux l-ilma tal-ħajja. Jekk jiena meta kont żgħir ommi tatni ħafna vitamini u tatni biex nissaħħaħ u biex insaħħaħ l-għadam u biex ikolli ħafna enerġija u l-persuna oħra ma kellix din l-opportunità li kelli jien bil-fors inkun iktar b'saħħti iktar minn dik il-persuna li llum tħossha dgħajfa. U allura meta l-Knisja titkellem, qed titkellem b'lingwaġġ wieħed imma qiegħda tiġi mifhuma b'żewġ kefef. Il-keffa tan-nisrani li qed jgħix ta' nisrani qed jismagħha l-kelma tal-Knisja, qed jismagħha l-kelma tal-Alla u jilqaħħa hekk kif inhi. Bla ma jirraġuna fuqha, bla ma jipprova jġebbed u jaddatta ċirkustanzi tiegħu jekk mhux tiegħu ta' ħutu, ta' oħti, ta' ħija, tal-familjari tiegħi, għax li kalli weġġaw bluġieħ tagħna u bluġieħ tal-familja tagħna, ta' ħuti, tal-ġenituri tiegħi. Ikun hemm min jgħidlek u le dik mhux hekk tiftijem u dik mhux hekk iridu jgħidu l-isfijiet. U l-Knisja m'għandix raġun, u l-Knisja mhijiex qed tħoss dak li qed inħossu aħna fil-familja tagħna. U allura
meta ġejna biex nibdew dan iż-żmien qaddis tar-Randan, ir-rajja spiritwali tagħna imorru jgħidulna fil-pastorali tagħhom ta' dan ir-Randan biex niftħu għajnejna. Għaliex Alla qiegħed jitkellem u jurina x'inhi r-rieda tiegħu. Alla qiegħed jitkellem u jgħidilna ċar x'inhi r-rieda tiegħu. U għax forsi maħniex midħla ta' din il-kelma ta' Alla li hi l-Bibja, Ġesu qiegħed jinqeda bir-rajja spiritwali tagħna, bil-Knisja, biex jgħidilna Alla xi jgħid, Alla xi jixtieq, Alla xi pretendi minn għandna, aħna li aħna ta' ġewwa, aħna li aħna doqna mill-ilma tal-ħajja ħdejn il-bir li tagħna qawmin ġdid bil-Magħmudija, bis-sagrament tal-Magħmudija. U allura din l-istorja tas-Sammaritana tressaqna anka lejn il-valur ta' dan l-ewwel żwieġ, għax tgħidilna il-Knisja illi rrida tal-Alla ma ridux immorru nfittxuha fl-ajru. X'inhi r-rieda tal-Alla għal-Libja? X'inhi r-rieda tal-Alla għas-Somalja? X'inhi r-rieda tal-Alla għad-Dockyard? Imma Alla jrid ikellimna bi ċirkustanzi ta' kuljum. U għalunna l-isfijiet, iċ-ċirkustanza l-iktar li taħraq bħalissa hija dwar il-familja u dwar iż-żwieġ. U jekk jiena nisrani ta' veru illi xrobt minn dan l-ilma tal-ħajja fil-Magħmudija, jiena ma jinteressanix li l-ħna kollha li jgħidu x'inhu u x'mhux ir-rabta ta' żwieġ u r-rabta tal-familja. Imma jiena jinteressani l-Iskrittura x'tajt, il-kelma tal-Alla x'tajt, kif iħares lej Alla dak iż-żwieġ li jivvintaħu u qiegħed isostnieħu u jibqa' jsostnieħu għax Alla jibqa' jħobbna, Alla jibqa' jsostnina. Jaħlina ngħaddu minn ħafna kummedji u ġrajiet u ċirkustanzi uħud minnhom jogħġbuna, ħafna oħrajn ma jogħġbunix, imma Alla qiegħed isostnini kontinwament u l-Knisja tgħidli ersqu lejn il-qrar, ersqu lejn it-qarbin, ħalli intom tkunu b'saħħitkom anke f'dawk il-momenti ta' tiġrib. U allura Alla tagħna żwieġ tipiku, iż-żwieġ ta' Adam u Eva. Wara li ħalaq kollox, u ra li kollox huwa sewwa, kollox huwa sabiħ, Alla qal naħlaq il-bniedem xbija tiegħi. Mela aħna, avolja ma tantx jiena sabiħ wisq, jiena xbija tal-Alla. Jien nixbaħ lill-Alla. Ħanamluh bħalna u tkellem fil-plural Alla. Għax f'Alla hemm l-unità tal-missier illi ħalaq id-dinja, tal-iben li feda id-dinja mid-dnub u tal-Ispiritu Santu li jrid iqaddes kollox, dak kollu li ħalaq Alla jrid iqadsu l-Ispiritu Santu. U f'din l-unità Alla ried joħloq unità oħra, unità ta' mħabba. Mhux bejn tlieta, imma bejn tnejn. Ħanoħolqu l-bniedem u ħalaq il-Adam. U beda jippassiġġa Adam. Alla induna illi mhux għal qalbu waħdu, ħanamillu sieħba u taħ il-mara. U jmur jagħmel din id-dikjarazzjoni Alla li imbierek f'din l-ewwel koppja li Alla ħalaq. Ir-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jmur jingħaqad ma' martu. U jsiru ġisem wieħed. Mena jekk timrad li l-mara jien ma nistax inħallija. Mena jekk ir-raġel ġralu xi ħaġa, għamel xi dnub, jien ma nistax inħallih. Jekk qabad l-vizzju tax-xorb, jien ma nistax ngħid kemm għandu mill-annimali, kemm ma jqis il-familja tiegħu. Jien irid tiġri warajh. Ġisem wieħed intom. Ġisem wieħed.
Tridu tieħdu ħsieb xulxin. Mhux biss x'sa tieklu fl-ofsinhar. Mhux biss x'sa tilbsu biex tkunu bħal nies. Imma f'kollox. X'għandu bżonn żewġi? X'għandha bżonn marti biex nara ferħana, biex nara kuntenta? Iħalli lil missieru u lil ommu u dak li qed jgħid ar-raġel qed jgħidu għall-mara wkoll. U jsiru ġisem wieħed. Iż-żwieġ kif ħalqu Alla permezz ta' Adam u ta' Eva huwa żwieġ indissolubbli, jiġifieri dik l-għaqda hija għal dejjem u fih hemm ukoll l-unità. X'inhi din l-unità? Li raġel wieħed ma' mara waħda. ħalaqhom raġel u mara, mela mhux żewġ tirġiel jew żewġ nisa, imma żewwaqhom u tom tifsila li jistgħu jkunu komplementari għal xulxin. Illi tom li jibqgħu għal dejjem flimkien għax ġisem wieħed, jekk ħajmut wieħed ħatmut l-oħra. Imbagħad l-unità li ma' raġel wieħed u ma' mara waħda. Hekk ħalaqhom Alla. U hekk taħ iż-żwieġ lil bniedem Alla l-imbierek. Jiena nixtieqkom illi jekk ikolkom ċans illejla taraw is-silta. Meta Alla ħalaq lil Adam u lil Eva għamel iż-żwieġ, għamlu u vvintaħ u fasslu u taħ l-istruttura perfetta Alla l-imbierek u għalilhom issa oktru ħalli jkollkom anke tfal. Il-vers huwa il-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 2 vers 24. Malli Alla joħloq iż-żwieġ, l-ewwel żwieġ, jidħol id-dnub. Jibda dnub. Jibda l-kapitlu ta' meta fil-ġnien tal-Eden dawn iż-żewġ kreaturi li saru ġisem wieħed ħallew is-serb qarraq bihom. U minn hemmhekk bdiet it-traċedja ta' żwiġijiet kollha. Mena t-traċedja ta' żwieġ ma bdietx għaliex Adam jew Eva ma kielu t-tuffieħa. Jew għaliex Eva bdiet tolli mneħra u r-raġel beda jsir iktar nervuż u allura ma setgħux joqogħdu assolutament qrib xulxin. Imma t-tifrik tal-ewwel żwieġ kien is-serb. Kien il-qerq tas-serb. U ħajjarhom biex flimkien jaħdmu ħajsiru bħal Alla. U dan huwa d-dnub illi lilna qed jitfana l-baħar. Li rridu nkunu anke aħna stess ma s-sieħeb li Alla provdinna nkunu bħal Alla. Jiena nixtieq li l-episodju ta' Adam u Eva mejjun anke bil-ġrajja tas-Samaritana. Jiena nixtieq li ikun ta' għajnuna għalina biex ngħid Alla xi jrid miż-żwieġ tiegħi. Alla xi jrid miż-żwieġ tagħna. U Alla se jiftħilna għajnejna li jekk irridu min jibqa' jitħaq bina bħalma daħqu biha dawk l-irġiel kollha lis-Samaritana sakemm iltaqat ma' Ġesu Kristu fetħilha għajnejha, hekk ukoll aħna ngħidu dak li għamel Alla għamlu ta' ġid u ta' barka għalina l-koll. Din l-ewwel laqgħa tiegħi magħkom xtaqta li tkun infassla fuq il-preżenza ta' Alla li kontinwament jaħdem b'kull mod fil-ħajja tagħna. B'ħafna ċirkustanzi, ħafna sbieħ, oħrajn inqas sbieħ. Però jiena nemmen li jekk aħna narfu xi jrid Alla miż-żwieġ tagħna, nindunaw li Alla jrid li jkollna żwieġ feliċi, żwieġ sabiħ. Ħalli l-familja tikber mhux biss fl-imħabba ta' bejnietna, imma tikber ukoll fl-imħabba ta' Alla fil-ħajja miż-żewġa. Nixtieqkom illi u nistidinkom biex
titolbu lil Alla ħalli dawn il-ġranet ikunu tajnuna għalikom u biex li dawalni bil-erf tiegħu ħalli nkun nista' nwassal il-kelma tiegħu kif jixtiequ u bl-istess mod li jridaw. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Qabel immorru ngħidu t-talba tal-aħħar u nagħtikom il-barka. Ngħidu flimkien glorja lil Missier u lil Iben u l-Ispiritu Santu. Ngħidu flimkien salvana mulej u ħarisna binar u bil-lejl biex nisru ma' Kristu u nistrieħu fis-sliem. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.